Is-sibt filgħodu kienu ħafna aktar mis-soltu dawk li marru fil-fixed points biex jixtru l-gass qabel ma tidħol fis-seħħ iż-żieda. Distributuri li tkellmu ma' One News qalu li ħafna miċ-ċilindri li kellhom għad-dispożizzjoni tagħhom spiċċaw kmieni minħabba d-domanda qawwija ta' ċilindri tal-gass. Tant li sa kmieni matul il-jum, id-distributuri telqu mill-fixed points bit-trakkijiet b'ċilindri tal-gass vojta. Iċ-ċilindru li l-iktar jintuża fid-djar dak ta' 12 kilo se jola b'€70 li jfisser li biż-żiediet li se jidħlu fis-seħħ minn nhar it-tnejn dan se jibda jiswa €19.70. Ma' One News ħafna esprimew ir-rabja tagħhom għal din iż-żieda. Għamilt il-giżer tal-gass biex nifranka mill-elettriku u minn du għamiltu dejjem jola. Since I've been in Malta, it's gone up maybe 5 times. €20, da tista' taqbad u tieħ €20 mill-ewwel. 1970, għala wisqu. Għandna kif għamilna ċ-ċilindru il-giżer bil-gass biex nipprovaw nifrankaw mid-dawl. Xorta jgħid jolla l-gass u xejn. F'temp ta' 4 snin biss, iċ-ċilindru li l-aktar jintuża fid-djar ogħla bi 3 darbiet u nofs. Iż-żiediet fil-prezz tal-gass tħabbru wara li fil-jiem li għaddew tħabbru żiediet oħra qawwija fil-prezz tal-petrol u tad-diesel. Litru petrol u litru diesel fl-aħħar 4 snin għolew bi 42 ċentesmu u 30 ċentesmu tal-euro. Għassotu kollox joli u naraw kif nagħmlu biex ma' spiża tal-ħajja jiġifieri. Il-gas, il-petrol u kollox jolaw qiegħed. L-affarijiet imbagħad jolew iktar hu. Għax indirettament jew indirettament dak dejjem. Qiegħed jollih wisq huwa l-familja biżżejjed għandha piż. Mediċini u hekk il-piż tal-gass joqgħod oħla d-diesel u l-fuel u hekk.